Nekku koll nishtiq infakkarkom fil-paġna tagħna Facebook. Għamlunna like u share, insomma jiena nippreferi l-qalb. Hekk tuni dik il-qalb għax nieħu gosbija. Ħallu l-kumment u hemm ħafna rigali x'intrabħu wkoll waqt il-programm tagħna. Issa sa nkun qiegħed ninaqat ma' mistiedna oħra waqt il-programm tagħna qed nirreferi għal Miriam Kistin. Kif aħna Miriam? Tajba, grazzi. Kollox sew. Lilek. Miriam Kistin miskina ma tajniex nifs. Għadda ġejja propju minn launch tal-album il-ġdid tagħha. Li għada kif fil-lonċat propjament il-bira, ġvera, Miriam, min jaf, bej il-preparamenti, bej, min jaf. Le, xi satejr, għadmis dal-le. Voldiri vera, xismu, vera tider tajba fil-realtà. Pero intant, naf li dan l-album ħadlek ħafna xogħol, u album għal-qalbek ħafna. Irrakkontana ftit fuq, Miriam. Wara ħafna żmien nieqsa mix-xena, xin bdejt naħseb x'nixtieq nagħmel, xtaqt li insib naqra li l-nifsi anka jiena personali. Kien terapeutiku kważi dal-album għalija għaliex meta. Għax kemm xenqa tkun trid vera, ovvjament aħna jiena nista' nifhem għax min ikun bit-tfal u x'nafin l-ewwel importanza li tagħti huwa tfal, aħna limitati b'tu kollu tagħna. Allura meta jkun iċ-ċans tipprova tagħmel dak li inti vera tħobb. Xtaqt nikteb fuq ħafna mill-affarijiet li għaddejt minnhom għax ħassejt li qisni sibt il-paċi miegħi innifsi meta għamilt hekk permezz tal-mużika. Ħafna xogħol ovvjament, jiena ħafna mill-album l-ewwel nett il-mużika kollha tiegħi u nofs il-kanzunetti il-klim tiegħi wkoll imbagħad għandi kollaborazzjonijiet ma' awturi oħrajn. Sibt il-ħin biex għax trid il-ħin biex taħseb, Miriam, u kelli nagħmlu fuq kanzunetta partikolari kont ħriġ l-ewwel waħda ta' mat-tfal biex. Biftit kliem. Biftit kliem. Hija kanzunetta nixtieq nissuġġerixxi dawk kollha li għadhom ma semgħux din il-kanzunetta nieqda fuq YouTube ukoll. U hija parti minn dan l-album ukoll. Hija parti minn dan l-album. Hija kanzunetta vera jista' jirrelata kulħadd magħha. Hija kanzunetta bellezza. Huma kollha personali l-kanzonetti, minnhom fuq mumenti meta kont għaddejja minn żminijiet diffiċli u kif permezz anka forsi ta' dawk qrib tiegħi sibt il-kuraġġ, hemm oħrajn kif m'għandek taqta' qalbek qatt. Fuq il-papa tiegħi pereżempju li għajt bid-dispjaċir li ċertu kliem qatt ma bqajt ma tomlux. Fuq ta' tfal, le, provajt nagħmel affarijiet li għaddejt minnhom u jiena l-iskop tiegħi hu l-ewwel nett xtaqt nagħmel xi ħaġa bil-Malti. Ninaqat mal dawk aw ħafna bħalissa li grazzi għal Ġesu qegħdin insibu. Anke l-ġenerazzjoni l-ġdida mhux qed jiddejqu li kantaw bil-Malti. Qed insibu manka ħafna support, pereżempju bħalkom il-mezzi tax-xandir li qed tagħtuna ċans. Aħna dan se nkunu qegħdin nitkellmu aktar tard ukoll. U xtaqt ninaqat mal-ħafna oħrajn li bħalissa qed nagħtu importanza lill-lingwa tagħna għax għaw volum enormi ta' mużika internazzjonali biex tikkompeti magħha. U illum il-ġurnata l-lingwa tagħna biex jekk maħniex ħanżommu ħajja aħna u tfal li ġejjin warajna, kif se tibqa' ħajja? U propju għalhekk grazzi għalik, u għax ovvjament tista' aktar ta' tagħmlu ma' Amber u anke ma' Claudia. Grazzi għalik għal dan l-album, forsi nieħdu ma nafx hekk biex fuq dik il-kamera. Dan huwa l-album ta' Miriam, akkwistawh. Nagħtu support il-kantanti u l-artisti Maltin, għax huwa importanti, għax kultant aħna l-Maltin kif nisgħu ta' barra kulħadd jiġġennen, imma dan huwa prodott verament tajjeb u allura ma nitilfuħx. Aħna sa naraw għall-ewwel darba probabbilment fuq il-mezz tax-xandir il-video, ġvera. Irrakkontana malaj ħalli nitilqu il-video ħana naf il-kanzunetta mill-ladba l-ġew. Nafs smajtek tajt huwa music video b'differenza, Miriam. Ma xtaqx nagħmel music video fejn nidher ħafna qed inkanta, xtaqt liktar ikun storja u kulħadd jarah u jixtarra u però kemm tkun dinja isbaħ kieku kollha kemm aħna nkunu daqsxejn iktar tolleranti u ma nippuntawx subajna. Ejja nsegwu l-video flimkien. Apprezzaw ix-xogħol ta' Miriam Kistin.
kulħadd fatiħori fissat ma tafx min l-aktar impikant fadal gost biss nissindikaw jod biss li namlu bħal ġirien bla ma jinkisek darfin xfadlilna gost ħlifin parlaw nejxu il-vojt ta' kull-jum adulti minuri bla skop xin jisbaħju tal-ħajja kulħadd spettatur sib wieħed iddur fejn iddur għalfejn mill-akbar ġew hemm realtà li jint ma tafix mill-akbar ġew hemm verità li ma saqsejtix mill-akbar ġew hemm dinjità li jint qatt ma ssir għaliex tara l-kalma dwarek bħala l-akbar miskin mill-akbar ġew mhux affarijiet ħadd ma jinsab fil-butat kif hawn min ma jitgħallem qatt u ħsara ssir bla nindunaw qed ngħixu l-vojt ta' kull-jum adulti minuri bla skop xi jisbaħju tal-ħajja kulħadd spettatur ksib wieħed iddur fejn iddur għalfejn mill